Il-Gvern qed ikompli ħares il quddiem lejn ekonomija aktar ċirkolari u sostenibbli, hekk kif il-baġit se jolloka aktar fondi biex jissaħħu l-proġetti li qed jitrasformaw l-iskart f'enerġija, riżorsi u spazji miftuħa għall-familji. Dan ġie konfermat waqt żjara mid-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-kumpless Eco Hive immexxija mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg. Dan il-kumpless jirrappreżenta l-akbar investimenti li qatt sar fis-settur tat-trattament tal-iskart f'Malta u juri kif il-pajjiż qed jitrasforma l-mod kif jitratta l-iskart tiegħu. Il-kap eżekuttiv ta' Wayserv Richard Bilocca spjega li kull sena qed jinkiser rekord ġdid fil-produzzjoni ta' enerġija mill-iskart. U għafakkar li qabel l-2013 95% tal-iskart kollu f'Malta kien jintrema fil-miżbliet, iżda l-mira hija li sal-2035 dan l-ammont jonqos għal 10%. Dan huwa kollu mertu tan-nies u permezz tal-isforz tan-nies inkunu nistgħu nsarfu il-flus li jipprovdi l-Gvern lil din il-kumpanija biex inkunu nistgħu nagħmlu l-aħjar minnhom biex inkunu nistgħu nagħtu futur ambjentali aħjar minn dak illi uritna aħna. Se jsir investiment f'pjant ġdid għall proċessar tal-iskart organiku b'investiment ta' 85 miljun euro, waqt li se jinbena pjan ġdid għall-immaniġġjar tal-iskibs b'investiment ta' 17 miljun euro. Dan fil-waqt li Wayserv waqfet il-maġġoranza tal-operat tagħha f'Sant'Antnin sabiex l-art tinbidel f'park għall-familja. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Ian Borg qal li dan ix-xogħol juri kif Malta qed titrasforma sfida f'opportunità. Dan l-impenn tal-Gvern Laburista stajna mhux biss narawh hawnhekk, iżda jistgħu wkoll jarawh, japprezzaw u jgawduh il-Maltin u l-Awċin.